L-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar il-każ Falcon Funds, font li wieħed mid-diretturi tiegħu hemm l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenech u li l-każ iddomina xhur sħaħ il-mezzi tal-midja Żvediżi dan minħabba tattiċi frodulenti li allegatament intużaw u li vittmi tagħhom spiċċaw pensjonanti. Fi stqarrija l-MFSA qalet li l-investigazzjoni dwar il-fondi l għaddejja kważi sena, jiġifieri minn Diċembru tas-sena li għaddiet u dan wara rapport li rċiviet l-istess awtorità. Ikkonfermat kif kien fis-16 ta' Ġunju ta' din is-sena l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet talbet biex tal-Falcon Funds iroddu lura l-flus li allegatament kienu misruqa minn pensjonanti Żvediżi. Talba li ma ntlaqatx mill-ewwel kif tal-Falcon Funds issospendew l-ordni msejħa ta' fidi, jiġifieri li jintraddu il-flus lura. Ħaġa li fl-istqarrija l-MFSA spjegat li għaddejja mill-15 ta' Ġunju ta' din is-sena. Fl-istess waqt li tal-Falcon Funds fetħu proċeduri legali fil-qrati Żvediżi fejn qed jikkontestaw l-ordni li jroddu il-flus lura. L-MFSA qalet li wara l-investigat breqqa l-informazzjoni li għandha f'idejha u analizzat l-argumenti mresqa miż-żewġ naħat, kemm minn tal-Falcon Funds u l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet, l-MFSA ddeċidiet li toħroġ żewġ direttivi għall-Falcon Funds. Direttivi li nħarġu fid-9 u fit-22 ta' Settembru ta' din is-sena. Id-direttiva tad-9 ta' Settembru tajt li tal-Falcon Funds għandha tneħħi sospensjoni temporanja fuq il-flus li għandhom jintraddu lura. Direttiva li l-MFSA ħarġitha biex tipproteġi l-interessi tal-investituri kif ukoll skont artiklu 15 tal-għad dwar is-servizzi t-investiment. Id-direttiva l-oħra jiġifieri dik ta' 26 ta' Settembru kienet tajt biex tal-Falcon Funds jillikwidaw l-assi u jħallsu il-flus. Fil-waqt spjegat dan kollu l-istqarrja tal-MFSA temmet tajt l-investigazzjoni dwar il-Falcon Funds għadha għaddejja u dal-waqt tkun konkluża.